Unions ewlenin esprimew is-sodisfazzjon tagħhom dwar it-traħħis fil-kontijiet tal-enerġija li daħlu fis-seħħ mit-tnejn. Tul is-snin il-Forum Unions Maltin kienet fost l-iktar unions voċiferi kontra żieda fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Il-President Paul Paċ fisser kif il-fatt li l-weda nżammet huwa ta' benefiċċju għall-familji u n-negozji Maltin. Kienet ħaġa sabiħa u tajba għall-familji Maltin li ħajkollha impatt fuq il-ħajja tagħhom, anke fuq in-negozji u fuq ix-xiri. L-iktar li ħaġa li żgur għandha impatt hija li l-familja tkun tista' tgħix komdu u jkollha iktar flus fil-but għall-infiq u l-spending power tagħha. Tal-istess fema huwa s-Segretarju Ġenerali tal-Union ħaddiema Maqudin Josef Vella fil-waqt li appella biex kulħadd jagħti s-sem tiegħu. Naħseb il-pajjiż ma jaffordjax ikollu nies li jiddeċidu u ma jridux iħallsu l-kontijiet. Jew għad-direttura l-ispiża jitfaqgħu fuq ħaddieħor. Naħseb il-UHM ħadd tkompli twassal il-messaġġ li kieku l-pis jinqasam minn kulħadd jerfa' l-biċċa tiegħu, il-pis ikun ħafna ħfef. Josef Vella sostna wkoll li għandu jibqa' jkun hemm l-infurzar kontra min jisraq id-dawlu l-ilma għax dan ma jkunx ġust fuq il-familji li jħallsu mill-ewwel il-kontijiet tagħhom. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb spjega d-differenza bejn il-gvern preċedenti u dak preżenti. Fil-gvern preċedenti kull ma ħadna kienet illi morna fil-Parlament u għadna qed nivvutaw bil-qalb kontra dawk li jridu l-unions. U dal-gvern daħħal il-proposta ta' Workers Union fil-programm elettorali u fi żmien sena wettaqa. Huwa qal li dan ir-roħs ifisser 30 miljun euro fl-ekonomija Maltija u għaldaqstant se jkunu qed igawdu il-familji, il-ħaddiema u l-pensjonanti. Il-General Workers Union ukoll kienet minn ta' quddiem li tkellmet dwar il-ħtieġa ta' kontijiet orħos.